Cruise liner ieħor beluf ta' turisti għal pajjiżna fl-aħħar jiem tqabbad ukoll ma' sistema ta' shore to ship fil-Port il-Kbir. Għal daqstant, il-cruise liner Main Shift 2 waqt li qed juża il-proġett multimiljonarju magħruf ukoll bħala Onshore Power Supply u finanzjat ukoll minn fondi Ewropej seta' jitfi il-magni u l-generators tiegħu u jieħu il-provista tal-elettriku mix-xatt waqt li jkun wieqaf Malta. Il-proġett li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Roberta Bela xarilu qed iwassal għal tnaqqis ta' design fil-mija ta' tniġġis minn dawn il-bastimenti enormi b'titjib konsiderevoli fil-kwalità tal-arja għal madwar 17,000 familja li jgħixu mad-dawra tal-port. Il-proċess biex bastimenti jaqbdu ma' shore to ship u wieħed tekniku u intensiv u l-fatt li issa kien hemm it-tieni cruise liner li tqabbad ma' sistema jikkonferma il-professjonalità fl-impenn ta' Malta li timxi lejn it-tranzizzjoni lokali favur ambjent aħjar. Kellim għal-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi qal lil One News li pajjiżna qed ikompli jaħdem qatih baqal biex jilħaq il-miri ambjentali li għandu pajjiżna waqt li nnota s-sodisfazzjon li l-qasam marittimu qed ikompli jippreferi lil pajjiżna. Il-proġett ta' shore to ship fil-Port il-Kbir li hu fost tal-ewwel tax-xorta tiegħu fil-Mediterran sar b'investiment ta' 33 miljun euro, inkluż kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea. Minn barra dan għaddejjin xogħlijiet ukoll fuq proġett simili fil-Port Ħieles li miegħu se jkunu jistgħu jitqabdu bastimenti tal-merkanzija fi żmien li ġej. One News jinsab infurmat li l-kumpanija internazzjonali TUI li topera vapuri simili għażlet li tagħmel il-kummissjonar tal-Main Shift 2 propju f'pajjiżna. F'dan il-każ vapur jiġi evalwat minn esperti Maltin biex iġib il-klassi u allura ikun eleġibbli għaċ-ċertifikazzjoni fil-proċess tal-Harbour Acceptance Test.